jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej, in-nies għandhom għażla li importanti favur dawk il-kandidati li jażlu l-Malta dejjem kemm f'pajjiżna kif ukoll fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan intqal mid-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef waqt li l-ħamis indirizza sessjoni tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna fil-preżenza tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Nażel li nivvota għax fi Brussell irrid Maltin wawċin li jaraw li l-interessi ta' pajjiżi jkunu salvagwardjati. Nażel li nivvota għax fi Brussell irrid Maltin wawċin li jkunu favur Malta dejjem mhux jagħmlu l-ħsara l-pajjiż mal-ewwel ċans li jkollhom. Hawnhekk Mikallef semma wkoll kif aktar kmieni din il-ġimgħa Roberta Metsola qalet li Lorenz Gonzi u l-Prim Ministru tagħha. Ngħid Alla ħares kien għadu l-Prim Ministru tagħna meta affaċċjajna l-pandemija u meta kien hemm l-invażjoni Russa fl-Ukrajina għax kieku kilna l-xulxin bil-miżuri ta' awsterità. Jiena għalhekk kuntent ħafna li Robert Abela huwa my Prime Minister, our Prime Minister, għax meta sab qoddim wiċċu dawn l-isfidi ma tefax il-biżijiet fuq in-nies, fuq il-familji, fuq in-negozji, fuq l-anzjani, fuq iż-żgħażagħ. Imma sostna l-pajjiż biex kellna, għandna u ħajibqa' jkollna waħda mill-aktar ekonomiji b'saħħithom fl-Ewropa. Fl-aħħar tad-diskors tiegħu Mikallef għadda dan il-messaġġ. U nibqgħu għaddejjin flimkien kuljum naħdmu f'kull lokal, kull hemlet, bibbieb, familja, kif għamilna fl-aħħar xhur biex nassiguraw li l-Partit Laburista jġib l-aqwa riżultat possibbli b'risq Malta, b'risq Għawdex, b'risq il-komunitajiet tagħna, b'risq il-familji, in-negozji, l-anzjani, iż-żgħażagħ u dawk kollha li għamlu parti minn dan il-pajjiż li aħna tant inħobbu. Matul din is-sessjoni tkellmu wkoll il-kandidati Laburisti li ħerġin għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fit-8 ta' Ġunju li ġej. Fost l-oħrajn huma trattaw temi li jirrelataw mal-interess nazzjonali, il-paċi u l-miżuri ta' fejda fi żminijiet tal-akbar sfidi internazzjonali li ħa il-Gvern imexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Fil-bidu din is-sessjoni tal-Konferenza Ġenerali tkellmet ukoll President tal-Partit Laburista Ramona Tard li qalet kif għall-ewwel darba il-Konferenza Ġenerali infetħet għal pinnies b'diskors tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Pjazza Żejtun u se tagħlaq nhar il-Ħadd li ġej b'diskorsu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Hawnhekk tfakkar kif nhar l-ewwel ta' Mejju fil-Festa ta' Jum il-Ħaddiem se jiġi ċċelebrat bi kbir fi Pjazza San Ġorġ fil-Belt Valletta.